L-arti x'inhi? Skontok, ovvjament. Dejt li bil-qiebes għaw mill-ewwel. Ma nafx nagħti Mario tagħha f'sentenza, imma naħseb li hija il-mod jew wieħed mill-modi li bihom nirrikonċiljaw irwieħna mal-eżistenza tagħna, jew nippruvaw nirrikonċiljaw irwieħna mal-eżistenza tagħna. Hemm min jibda l-arti mar-reliġjon biex jaqdi din il-ħtieġa. Jien nippreferi l-arti mar-reliġjon, ovvjament. Ġifieri inti tara utilità fl-arti, ġifieri mhijiex xi ħaġa li speċta hija frott il-fenomenu tal-kuxjenza, insomma hekk huwa hekk qed tgħidu inti. Qed nipprova nissimplifika għax batni fuq seq waħda mill-ewwel għadna ħerġin. Biex nagħmlu digressi. Ma għalija dak li dik l-ħtieġa taqdi ħanejtek. Biex nagħmlu digressjoni żgħira forsi anke jkollok ċans tkun timmarina l-idea. Palissa fl-istudju għall-ewwel darba għandna annimali mhux bipedu. Jaf kelmu ħra li jivvintaġġa. Fitxuha fuq id-dizzjonarju ta' kulina din, ħafna bil-klim Malti. Apparti li jiena għandi xewqa kbira li nibda nuża klim li jista' jkun ma jeżistux. U jispiċċaw fil-lessiku Malti. Jekk jkolli design sena jkun kulħadd jgħix, pereżempju. Trendsetter ixir. Iktar minn hekk biex ta' tibqa' tidwi through the ages dik il-kelma. Poddata rnexxilna. Poddata mhux tiegħi bro, poddata ta' Tony Santu. Yes. Kemm ħara rispett lejk ġan. X'tagħmel bro tiegħek ilu li josfor. Mela. Fiex waslet dak? X'inhu? Dak poddati ta' Sant qed tgħid ta' Tony Sant? Tony Sant. Fiex wasal naħseb numru 2300. Illax dak jagħmel podcast, dak jagħmel mużika biss. Naħseb jagħmlu waqt li rqat il-podcast tiegħu jiena kważi. Ma dak akademiku, dak għandu ħafna ħin fuq idej. Sfortunatament. Ngħid xejn fuq l-akademiċi, sfortunatament. Ċajta. Għaw akademiċi fuq li ċajta. Kull ċajta tajba fiha nofs verità u dik kienet ċajta mhux ħażin. So li kont qed ngħid ma wasalta li għal-fatt li għandna Rufus hawn illum għall-ewwel darba wasalna Rufus huwa il-kelb tiegħek li ġieli ninsertaħ fuq il-Facebook. Il-pet tiegħi, Il-pet tiegħek? Il-pet tiegħi. Dotat fallikament b'mod li ħafna minn nisa u ġew qed iħossuhom skomdi spiexa. U jżomm li l-nifsi umli u nċekk. Għandek xi żewġ tibiet oħrajn fuq l-arti? Naħseb hija primarjament ukoll ċinturin ta' komunikazzjoni bejn l-umani, ħolqa importanti ta' komunikazzjoni u Inti l-arti għalfejn tagħmilha x'inhu l-inċentiv għal Mario Vella li jagħmel l-arti? Primarjament għax huwa mezz ta' komunikazzjoni u mezz ta' introspezzjoni li tini pjaċir. Mingħajr dak il-pjaċir niddubita li kont se nintriga ħanejtek. U naf li forsi nistema egoċentrika u però probabbli l-uniku mezz li bih nista' naspira biex nħalli traċċa tiegħi fil-futur wara li l-mewt tkun sabitni. Iwa l-attentat tiegħi għall-posterità. X'inhi l-kelma għall-immortalità. Għall-immortalità biex tħalli. Ma jidhirx ħaġa li konxjament taħsebha jew taħseb li kieku jkollok tmur għand it-terapist wara 10 sessions ta' salalija. Primarjament għall-pjaċir li tikkomunika ma' ħadd ieħor li jkollok is-seta anke li timmanipula l-emozzjonijiet ta' ħadd ieħor. Hija xi ħaġa li nsib affaxxinanti u attrajenti ħafna. Però jekk li noqgħod naħseb ħafna fit-tul fuq u ġieli ħsibt fuq ukoll naħseb b'xi mod huwa wkoll l-attentat tiegħi li nħalli xi forma ta' legat wara l-eżistenza tiegħi, speċi l-eżistenza qasira jew twila jiddependi kemm kif tara wieħed ħares lil ħajja jekk qasira jew twila. Kif tħares li għandi kif tara? Naħseb li twila biżżejjed.
hemm min ħalli min ġbit tfal fid-dinja u jew jibni negozju jew whatever u dak hu l-legat tiegħu speċi jgħixtru l-affarijiet li ħalla jien nixtieq li nibqa' neżisti fil-memorja kollettiva tru l-kanzunetti li ktibt. Jekk dan iseħħ xew le bil-diskografija li għandek u bil-repertorju tiegħek, kif taħseb li n-nies tal-ġejjieni ħajħarsu lejk? Daqsxejn mistoqsijiet għax ma nistax il-kuntesti u l-parametri jinbidlu ħafna f'temp ta' deċenju waħseb wara fi żmien 20-30 sena. Kif nixtieq ħarsu lejha l-iktar li nista' nipprova ntenni, nixtieq li ħarsu lejha bħala xi ħadd li prova ħafna u li kien jemmen ħafna f'dak li jagħmel u li ma kien ħares f'wiċċ ħadd biex jagħmel dak li jagħmel. Ġifieri ma ħares f'wiċċ ħadd. Ġifieri li dak li kelli ngħid jew kelli nagħmel għamiltu mingħajr ħafna ċensura żejda. Jew mingħajr ħafna tfettiq żejjed fuq kif se niġi perċepit bħala persuna. M'għandix problema li niġi perċepit bħala persuna difettuża. Għax fl-aħħar mill-aħħar dak naħseb li jien speċi. Bat erbat Emily s'issa spiex ta' għanqlu li ħafna kursu ta' wan kienet ir-relazzjoni tiegħek mal-udjenza li inti għandek din l-affinità mal-idea li timmanipula l-emozzjonijiet tal-udjenza. Forsi nistgħu naqbdu meta nitkellem fuq manipolazzjoni noqogħdu attenti x'ma rridx mhux mod Machiavellian qed mhux Machiavellian jew mhux qed ngħid li qed inkun qed nuża l-falsità biex nimmanipula l-emozzjoni, qed ngħid li l-mużika minnha nnifisha jew l-arti minnha nifisha isma' magħha artifice, jiġifieri hemm ħajt bejna u bejn ir-realtà. Ġifieri ma tista' qatt tkun il-verità fil-milja kollha tagħha. Ma tista' qatt tkun awtentika 100%. Jien naspira li nkun l-iktar giddieb awtentiku f'sens artistiku speċi. U jien m'iniex ċert jekk minn kelli tinstema' poetika, m'iniex ċert li tkun giddieb, jien naħseb li ma tagħtix ir-realtà kollha huwa impossibbli li tagħti ir-realtà kollha. Qatt ma tista' tagħtiha fl-ebda kontest naħseb jien. As dokumentarju. Ekku. Case in point, dakaw, making a murderer. Rajtuħ Making a Murderer? Le. Vera tibda tinkazza xem ħafna inġustizji, eccetera, mbagħad Google search ta' malajr tajt la dan xien in-Netflix. Asħaq kemm tibda titqan għal tidej.